L-ekonomija rċiviet ċertifikat pożittiv ieħor din id-darba minn aġenzija ewlenija tar-ratings dik Ġermaniża ta' Scope Ratings. Dan kif l-Aġenzija Internazzjonali ta' Rating ta' A+ waqt li sostniet li dan ir-rating għandu outlook stabbli. Dan ir-rating pożittiv ingħata fl-istess żmien li din l-Aġenzija ta' downgrade jew outlook negattiv lil diversi pajjiżi taż-żona euro fosthom l-Awstrija, Franza u l-Finlandja. Tant li fl-istess jum li Malta ngħatat rating stabbli dak tal-Polonja tbiddel għal negattiv. L-esperti ta' Scope Ratings sostnew li rating tajjeb ta' pajjiżna huwa dovut għal għada ekonomika tajba li se twassal biex ir-rada ta' tkabbir ekonomiku sibqa' ferm aqwa minn dik tal-pajjiżi Ewropej l-oħra. Ir-rapport ta' Scope Ratings isostni wkoll li d-dejn nazzjonali huwa baxx u li d-defiċit fiskali nieżel ġmielu. L-esperti deskrivew l-ekonomija Maltija bħala waħda dinamika u b'saħħitha, dan fil-waqt li qed tbassar li tkabbir se jibqa' b'saħħtu minkejja problemi ġeopolitiċi. Dan minħabba li d-domanda domestika se tibqa' b'saħħitha, kif ukoll għax l-investiment huwa mistenni li jkun qawwi. Fl-istess ħin it-turiżmu suppost jibqa' jaċċellera hekk kif Malta qed tattira ammont ta' turisti li mhumiex imorru fil-Lvant Nofsani, fil-Golf Arbi u f'Ċipru. Scope Ratings innutaw ukoll kif l-ekonomija Maltija hija protetta mill-politika tal-Gvern Malti li jżomm il-prezz tal-enerġija stabbli. Dan fil-waqt li jinnutaw li grazzi għal Labour Migration Policy naqsu l-ammont ta' ħaddiema barranin li qed jiġu f'pajjiżna. Fir-rapport tagħhom Scope Ratings qalu li l-Gvern għandu rekord ta' prudenza fiskali, dan kif id-defiċit tal-Gvern qed jonqos u l-pis tad-dejn nazzjonali huwa moderat. Intqal li grazzi għat-titjib qawwi fit-tħul skont l-esperti internazzjonali, il-Kummissjoni Ewropea se toħroġ lil Malta mill proċedura tad-defiċit eċċessiv. Skont Scope Ratings il-qagħda tal-finanzi tal-Gvern se tkompli titjib fi żmien li ġej, tant li l-pis tad-dejn mistennija għal 40% tal-ġid nazzjonali. Sa dan it-tant fi stqarrija mill-Gvern intqal li dan ir-rapport huwa ċertifikat ieħor għal pajjiżna fejn minkejja l-isfidi internazzjonali pajjiżna qed ikompli jgawdi l-fiduċja ta' esperti indipendenti u jgawdi minn bassir pożittiv. Fuq il-midja soċjali l-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-ekonomija Maltija qed tkompli turi stabbiltà b'ritmu ekonomiku robust li qed jaqbes lil ħafna pajjiżi Ewropej oħra. Dr. Bela temm jgħid li ejjew nibqgħu mixjin f'din it-triq. Sa dan it-tant il-Partit Laburista laqa rating pożittiv ta' din l-Aġenzija Internazzjonali u fi stqarrija ntqal kif Gvern Laburista huwa garanzija ta' stabilità u suċċess. Fi żmien tan diffiċli huwa biss Gvern Laburista li jista' jżomm l-ekonomija tagħna tibqa' għaddejja b'rata b'saħħitha u li twassal għal titjib fil-well-being tal-familji tagħna. Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista int Malta fih xiren ta' miżuri li permezz tagħhom se niksbu prosperità ġdida. Se nkunu magħkom f'kull pass biex ikolkom ħajja eħfef, isbaħ u aħjar, temm jgħid il-Partit Laburista.